Żewġ irġiel sofrew ġrieħi gravi wara li kienu involuti fi ġlieda li seħħet it-tlieta filgħaxija għal ħabta s-6:30 f'residenza fi Triq is-Sikka f'Marsa Skala. Allegatament f'din il-ġlieda ntużat ukoll arma, possibilment sikkina. Jidher li kollox beda minn argument bejn żewġ Taljani, wieħed ta' 52 sena u ieħor ta' 37 sena, kif ukoll żewġ persuni oħra li ħarbu minn fuq il-post. Iż-żewġ Taljani ttieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza għal aktar kura fejn aktar tard ġew iċċertifikati li sofrew ġrieħi gravi. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Dimek li ħatret inkjesta filwaqt li l-Pulizija dom għaddejjin bitfittxija żewġ persuni li jinsabu maħruba. Żewġ persuni weġġew gravi wara li kienu involuti f'inċident li seħħ matul il-lejla l-ħabta tan-nofsija fi triq ħall-Qormi f'Ħalluqa. Il-Pulizija marru fil-post mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li kienet seħħet ħabta bejn vettura misjuqa minn żagħżugħ ta' 28 sena residenti Marsa Skala u vettura oħra misjuqa minn raġel ta' 35 sena residenti l-Melliħa. Tim mediku mar fil-post biex jassisti filwaqt li żewġ xufiera tieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza għal aktar kura. Aktar tard huma ġew iċċertifikati li sofrew ġrieħi gravi. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kienu wkoll fil-post biex jassistu minħabba li l-karozzi ġarbu ħsarat estensivi kkawżat tal-impatt. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.